جبارتنا فلمكين مولاي كلمتك مقدسة فالقوى دالينا قد بالجسم تبنك هاي فينم المهابة فينم ميلادا امتا مارين تمولاي امين تشفي بيكني تنو مولاي قلبنا فرحانا عاشين طاقتنا الكل وفديتنا بجسمك هاي فينم المهابة فينم ميلادا امتا مارين تمولاي امين تشفي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ekħut il-eżis illum qegħdin niċċelebraw is-sitħat tal-Eid u qegħdin nofru dil-Quddisa għar-Roħ Virginia Randic. U fil-Vanġelu se niltaqgħu ma' Ġesu li jfakkarna li kemm hu id-difensur tagħna u bħala Kristu bħala l-mulej tagħna u ser jgħidilna li l-Missier ukoll se jibgħat difensur ieħor, l-Ispiritu Santu. Dan iwassalna biex din il-ġimgħa aħna wkoll imbagħad nibdew in-novena tal-Ispiritu Santu. Għalhekk biex nitħejjew tajjeb biex nirrikonoxxu dan id-don li aħna rċevejna, ejjew nitolbu l-mulej maħfra għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek, mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midinbin, Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-Missier, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja l-qattalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, għamel li niċċelebraw bħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lill-mulej li qam mill-imwiet. U għatina li l-istess semil tagħna inkunu xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Filippu niżel f'belt tas-Samarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies fehma waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu. Meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel.
Kien hemm nies maħkuma mill-ispirt il-ħżiena u dawn bajad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom. U ħafna nies oħrajn mifluġa jew sopob kienu jitfejqu u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. L-apostli li kienu Ġerusalemm semgħu li s-Samarija laqet il-kelma tal-Alla u batu hemm lil Pietru u lil Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li jemmnu jirċievu l-Ispirtu Santu, għax l-Ispirtu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom, imma kienu tagħmdu biss f'isem il-mulej. Imbagħad l-apostli qiegħdu jdejhom fuqhom u huma rċievew l-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin kollha tal-ard. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin kollha tal-ard. Għannu s-sebħ ta' ismu, xandru s-sebħ u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla kemm int tal-biża' femilek. L-ard kollha tagħtik qima, tgħannilek u tgħanni lill-ismek. Ejjew waraw l-emejjel ta' Alla tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Biddel il-baħar f'art nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara. Għalhekk nifirħu bih u jsaltan bil-kobor tiegħu għal dejjem. Ejjew isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla. Ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tieba tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin kollha tal-ard. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, lill-mulej Ġesu qazzu f'qalbkom. Kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom il-għala tat-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħlewa u bir-rispett. Żommu safja l-kuxjenza tagħkom biex meta jgħidu fuqkom dawk stess li kasbru l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu, ikollhom għaliex jisħu. Jekk din tkun ir-rieda ta' Alla, aħjar dbati għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll miet darba għal dejjem minħabba id-dnubiet u li kien ġust miet għall-inġusti biex iressaqhom lejn Alla. Kien moti il-mewt fil-ġisem imma ħa il-ħajja fl-ispirtu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni jħares kelmti jgħid il-mulej u missieru jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu, jekk tħobbuni ħarsu l-komandamenti tiegħi u jien nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għax jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tima, nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar. Iżda intom qed tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll qed tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jien f'missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u ħarishom dak li jħobbni u min iħobb lili iħobbu wkoll il-missier u jien ukoll inħobbu u nurih lili innifsi.
il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Kif għedna matul din il-ġimgħa se nibdew in-novena tal-Ispiritu Santu. U nistgħu ngħidu l-qari tal-lum diġà qed imexxina għal din il-miġja tal-Ispiritu Santu. Għandna xi ħaġa qawwija ħafna fl-ewwel qari li għadna kemm qrajna. Għandna statement fl-aħħar tal-qari fejn l-apostli jgħidu għax l-Ispiritu Santu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom, imma kienu tagħmdu biss f'isem il-mulej Ġesu. Hawnhekk dan il-qari qed jurina li hemm differenza bejn li nirċievu l-Ispiritu Santu fil-magħmudija u magħha nżidu wkoll il-griżma tal-isqof u li nirċievu l-Ispiritu Santu fil-ħajja bħala adulti, bħala nies maturi. Dan l-Ispiritu Santu jiġi fina jekk aħna nixtiequh. Fil-fatt din hemm min isejħilha wkoll il-magħmudija fl-Ispirtu, the baptism of the Spirit. U hawn min ukoll jagħmel preparazzjoni għalija. U waħda mill-affarijiet li nistgħu nagħmlu din is-sena kif aħna ftit għall-kwiet, għalkemm forsi l-awtoritajiet jiftħu ftit biex tieqa għalunna biex inkun nistgħu noħorġu ftit, però għadna fiċ-ċans u ħajkonna opportunità biex inkunu aktar id-dar u nirriflettu. U xemm misbaħ milli nixtiequ u nitolbu l-Alla jibgħatilna l-Ispiritu Santu. Hekk in-novena tal-Ispiritu Santu dak hu l-iskop tagħha li aħna nixxenqu biex dan l-Ispiritu jiġi fina biex ineħħilna l-barriri kollha li qed itelfuna milli nagħmlu r-rieda tal-Alla. Ewlen infosthom huma l-ħsibijiet żejda li taqluna li maħniex kapaċi. Dik waħda mill-ikbar diffikultajiet mhux id-dnub fih innifsu, għax id-dnub jinħafer u jitlaq, il-ħsieb fuq u l-ħsieb fuq affarijiet oħrajn li jistgħu ixekkluna biex ma nimxu skont l-Ispirtu. U l-Ispirtu jgħinna biex dawn il-barriri inneħħuhom billi jieħu over u nistgħu ngħidu tal-ħajja tagħna. Imbagħad it-tieni qari meħud mill-ewwel ittra ta' San Pietru jgħidilna li Kristu meta għalina darba għal dejjem minħabba dnubiet u minħabba mhux id-dnubiet tiegħu imma id-dnubiet tagħna. U dan l-ħsieb idaħħalna fil-qari tal-Vanġelu li qrajna minn Ġwanni kapitlu 14. F'dan il-kapitlu hawnhekk Ġesu u parti mid-diskors tiegħu tal-aħħar ċena, ġifieri dan kien l-aħħar diskors li għamel Ġesu, nistħajlu l-emozzjoni tiegħu, daqt imut, jaf li din l-aħħar ikla f'inqas minn 24 siegħa minn għamel dan diskors kien mejjed u kien jaf li kienu ser joqtluh. U hawnhekk jagħtina indikazzjonijiet ċari ħafna. X'jgħidilna jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi. Hawnhekk Ġesu mhux jirreferi għal kmandamenti x'għandek tagħmel jew x'm'għandekx tagħmel, imma aktar li għandna nibnu relazzjoni miegħu, li nibnu relazzjoni ma' Ġesu. U x'jgħidilna wkoll flimkien ma' din relazzjoni? Jgħidilna u jien nitlob lill-Missier biex hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. Interessanti l-kelma ieħor qabel ninfissru d-difensur. Ġifieri aħna għandna iktar minn difensur wieħed, għandna lil Ġesu li fil-Testament il-Ġdid ukoll meqjus bħala d-difensur tagħna u għandna l-Ispiritu Santu.
Xi tfisser il-kelma difensur? Il-kelma difensur hi l-kelma Griega paraklitos, il-paraklitu. Fi kliemna nistgħu ngħidula l-avukat, dak li jiddefendina xi ħadd li jiddefendi l xi ħadd innoċenti. Jitellgħu xi ħadd il-qort li hu innoċenti u xi ħadd jiddefendih. Aħna innoċenti għax Kristu diġà salvana, m'hemm bżonn impattu aħna għannu qastana. U dan l-Ispirtu Santu jiddefendina kemm quddiem Alla kif ukoll quddiem id-dinja, kemm hu u kemm Kristu. Għalhekk jew nagħmlu kuraġġ biex dan l-Ispirtu li hemm fina inkomplu nħalluh jiġi attivat. Ejjew nittalbu l-Missier biex ikonna ċans din is-sena nitamdu anke bil-magħmudija tal-Ispirtu Santu. U nitolbu l-mulej biex permezz tagħna, permezz ta' kull wieħed waħda minna, iknaw min ġdid mhux biss fil-Knisja, imma wkoll fis-soċjetà u fid-dinja permezz tiegħek u permezz tiegħi. Nitolbu fuq dan. U s-saħut l-eżis jew nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sal kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum qam imbelliwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fuq il-profeti, fi Knisja waħda, qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar magħmudija waħda l-maħfta dnubiet, nistenna l-qawma mill-iwwiet, u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U teleżis jew issa resqu talbna il-Missierna tas-sema. Jew nitolbu għalina l-koll biex l-Ispirtu Santu li hemm fina jiġi attivat f'din novena li ser tibda din il-ġimgħa. Tolbuk Missier ħanina tina l-qawwa tiegħek biex din ix-xewqa tagħna nwettquha fil-prattika bi preparazzjoni tajba għal jum tal-Pentekoste. Tolbuk ukoll għall-murda dawk kollha li jieħdu ħsiebhom u għal dawk kollha li jridu jieħdu deċiżjonijiet fis-sitwazzjoni partikolari li qegħdin ngħixu. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Irrid nieħu sem l-aktar ħaj, fit-talba ħajr li jibnek għamilek xinofra ġismu u demmu kol fi sagrifiċju mdemmi tal-Kalvarju. O Missier Alla ħaj inrodulek ħaj fi talba eukaristika ta' jiblek ma' udin ġewa fit nofrulek il-ġil li tak fi sagrifiċju tal-Kalvarju. It-tolbut bil-sagrifiċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk sagrifiċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna fl-imkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tad-daf ta' meħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba
għas-sagramenti tal-ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bleda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola ta' smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxibli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxibli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jinna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Virġinja, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna
bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jintrid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. U jew issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jien nemmen li int insabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Rrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għajd u imla rruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej, irroddu ħajr lill-Alla.
Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlabalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlabalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftejk Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlabalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Spiritu qaddis li ħlaqna, ejja lil moħda u lilna, jimla bil-grazzja tiegħek, il-qlub li int ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla, li tieqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int qassam seba' doni, int miet il-lemirija, tal-missier minnu mwiegħed, fik blerf l-snamonija. Ixel bid-dawl li sensi, kebbes li l-qlub li mħabba, u sa